Merba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejjan sejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Tiftakru kemm jeżistu pjaneti fis-sistema solari tagħna? Ekku, 8! Tridu nippruvaw nagħmlu n-numru 8 fuq subajna? 8! Imma rhom fejnhom kemm huma żbieħ. Kontu tafu li kull pjaneta għandha isem partikolari, differenti mill-oħrajn. Tridun ngħidulkom x'inhu? Ara, l-ewwel pjaneta hija Merkurju, jew bl-Ingliż Mercury. Din hija l-iżgħar pjaneta mit-tminja u l-aktar waħda li ddur malajr max-xemx. It-tieni pjaneta din jisimha Venere, jew bl-Ingliż Venus. Din hija l-aktar pjaneta sħuna minnhom kollha. Iva, aktar minn Merkurju. It-tielet waħda qed tarfuha din il-pjaneta. Ekku, id-dinja! Earth bl-Ingliż. It-tielet pjaneta hija id-dinja. Id-dinja hija l-pjaneta li ngħixu fuqha aħna. U wara d-dinja, wara d-dinja tiġi Marte, jew bl-Ingliż Mars, il-pjaneta l-ħamra, għax propju għandha kulur ħamrani. Skużani, imma għadna kif għaddejna minn ħdejn ħafna asteroidi. Tetu qed jilab b'dawn il-forum differenti. U sejjibni r-rocket spazjali bihom. Ejja naraw x'forom għandu. Ara, dan fih tlet ġnub u tlet ponot. Ara ftuħ din il-forma. Proset, dan trianglu u għandu kulur oranġu. U ara, hawn aktar minn trianglu wieħed, hawn żewġ triangli oħra b'kulur aħdar. Mela b'kollox, tetu għandu wieħed, tnejn. Tlieta, tetu għandu tlet triangli. U din il-forma qed tarfuha x'inhi? Ekku, dan ċirku. U l-kulur taċ-ċirku huwa ċelest. U din il-forma ċkejkna ċkejkna qed tarfuha x'forma hi? Ejja noddu kemm għandha ġnieb. Għandha waħda, tnejn, tlieta, erba'. Din il-forma għandha erba' ġnieb u hija tawwalija. Ngħidulu rettanglu. U x'kulur għandu? Kulur it-tuffieħ u l-frawli. Bravi! Dan ir-rettanglu għandu kulur aħmar. U żomm ftit, hawn rettanglu ieħor kbir, rettanglu isfar. Il-aħwa kemm għandek forom differenti tetu, ħanerġgħu narawhom flimkien. Hawn trianglu oranġo, rettanglu kbir isfar, ċirku ċelest, żewġ triangli ħodor u rettanglu ċkejken aħmar. Tetu se jibda bl-ewwel forma, ir-rettanglu il-kbir l-isfar. U miegħu qed iżilu trianglu oranġo man-naħa ta' fuq biex ir-rocket ikun jista' jtir minn qalb isħab. Iċ-ċirku ċelest fejn se tqiegħdu tetu? Tetu qed iqiegħed iċ-ċirku ċelest fejn tkun it-tieqa tar-rocket biex minnha ikun jista' jittawwal u jara d-dinja mill-ispazju. U dik fejn se tqiegħda tetu? Tetu qed jgħidli li r-rettanglu l-aħmar se jqiegħdu man-naħa t'isfel tar-rocket minn fejn ir-rocket jar min-nar u d-duħan. Mel-issa taf x'jonqos tetu? Il-ġwienaħ tar-rocket. Kemm ġi sabiħ dan ir-rocket tetu? Qed tarawha din il-pjaneta? Din hija Jove, jew bl-Ingliż Jupiter. Jove hija l-ħames pjaneta fis-sistema solari tagħna u hija l-akbar pjaneta. Il-laħwa enormi! Araw kemm tidher żgħira d-dinja ħdejha. Wara Jove insibu il-pjaneta Saturnu, jew bl-Ingliż Saturn. Saturnu hija s-sitt pjaneta li għandha ċriki ta' sew żbieħ. Xi ġmiel ta' kuluri! U kontu tafu li Saturnu hija l-aktar pjaneta li għandha qmura
Ekku, id-dinja tagħna għandha qamar wieħed biss, imma Saturnu għandha 82 wieħed. Ih, kemm tidher immejla s-seba' pjaneta? Din Uranu, jew bl-Ingliż Uranus. U fil-fatt Uranu hija immejla fuq ġenb. U ħdejha l-aħħar pjaneta Nettunu, it-tmien waħda u l-aktar waħda l-bogħod mix-xemx. Infatti, Uranu u Nettunu huma l-aktar żewġ pjaneti kesħin. Uff, min jaf x'kesħa hemm hemmhekk. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġgħu narok, nixtiequ lek tkun daħkan. Dar-boħra nejdu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Dar-boħra nilqgħu għandna, imma llum ser nejdu ċaw.